Il-Ministru Karm Mifsud Bonnici qed jirrifjuta li jerġa' jiftaħ l-inkjesta brabta mal-mewt ta' Nicolas Azzopardi, ir-raġel ta' 38 sena illi miet fl-isptar San Luqa 15 wara illi allegatament waqgħu ta' 3 solari mid-depow tal-Pulizija f'ċirkostanzi misterjużi. Il-każ kien serħ fl-2008. Il-Ministru Mifsud Bonnici qal dan lill-Gazzetta Malta Today fid-dawl tal-fatt li s-Surġent Adrian Lija, ix-xhud prinċipali fil-każ tal-mewt ta' Azzopardi, tressa l-qorti akkużat li fuq medda ta' 5 snin saraq ma' 30,000 euro fi flus mid-depow tal-Pulizija li ma' flus il-Pulizija ġabret minn lob klandestin. Fid-dawl tar-rifjut tal-Ministru Mifsud Bonnici, One News tkellem ma' Missier Nicolas, Joseph Azzopardi, illi jisħaq li l-inkjesta għandha tinfetaħ mill-ġdid. U l-inkjesta ma jridux jagħmluha għax huma jridu jgħattu l-iżbalji li jagħmlu. Però l-iżbal tista' tagħtih darba darbtejn, imma l-poplu se jistaqsi. X'qed jiġri fil-korp tal-Pulizija? Joseph Azzopardi jisħaq illi fid-9 ta' April tal-2008 ibnu inqatel u jgħid li qed iżomm lill-Ministru Karm Mifsud Bonnici u lill-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo responsabbli. Jiena dan iqisu bħala murder u dan huwa każ ta' qtil. U jekk jibqgħu dan jiena nżommhom responsabbli tal-mewt tat-tifel tiegħi. Sallum il-mewt ta' Nicolas Azzopardi għadu mdawwar misteri. Qalu li wieħed minnhom orrajt ipprova jsalvah. U ġabu rajt ir-ritratti jiena tal-inkjesta. Il-ferita kienet qed niftehmu law f'daru. Dan jekk qed jipprova jżomm it-tifel. Il-ferita kellha tkun mżaqqu maċ-ċint. Din minn fejn ġabha din ta' wara daru. Poġġew ħisfel, għax kieku ma poġġewx ħisfel, rasu kellha titfarrak saqaj, dan kien fih 6 feet 5. U rek kellu għadmu jkisru kollu. Minkejja li Adrian Lija flimkien ma' żewġ membri oħra tal-korp tal-Pulizija kienu fost l-aħħar persuni ma' Azzopardi u ma' qatt ma ġew sospiżi sakemm intemmet l-inkjesta. Il-każ kellu jkun li l-Ministru u iżjed il-Kummissarju Rizzo kellhom jissospendew l-Ispettura, l-Surġent u l-Kontistabli li kienu għassa mat-tifel. Dan isu ma ġara xejn. Ma' One News, Joseph Azzopardi jisħaq illi se jibqa' jagħmel minn kollox biex issir ġustizzja. Aħna konna kuraġġuż il-familja tiegħi. U rrid li tkellimna, issu grajna li niġu vittimizzati. Issu grajna kollox, jien ma bżajt minn ħadd u mu għed nibża minn ħadd. Irrid li l-ġustizzja ssir.